Malta qed toffri fost l-akbar opportunitajiet ta' xogħol fost l-istati membri kollha fl-Unjoni Ewropea skont ċifri għat-tielet kwarta din is-sena maħruġa mill-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt, Malta t-tielet l-aktar pajjiż minn fost il-membri stati tal-Unjoni Ewropea postijiet vakanti ta' xogħol brata ta' 3.4%, bżieda wkoll ta' 0.3% meta mqabbel mal-istess perjodu sena qabel, waqt li din it-tendenza komplet anke fl-ewwel żewġ kwarti tal-2025. Dan meta l-medja fl-Unjoni Ewropea kienet dik ta' 2.1% bit-tnaqqis ta' 0.4% meta mqabbel mal-istess perjodu fl-2024. Pajjiżna wkoll kien l-aktar wieħed li reġistra żieda bejn Lulju u Settembru li għaddew, bl-uniċi żewġ pajjiżi oħrajn li jirreġistraw ukoll żieda ikunu il-Litwanja u l-Irlanda. L-aktar żewġ pajjiżi b'opportunitajiet ta' xogħol fil-perjodu tat-tielet kwarta din is-sena kienu l-Olanda u l-Belġju, għalkemm bid-differenza ta' Malta dawn it-tnejn irreġistraw tnaqqis fl-opportunitajiet tax-xogħol imqabbel mas-sena l-oħra u anke mal-ewwel żewġ kwarti ta' din is-sena. Fin-naħa t'isfel tal-klassifika bl-anqas opportunitajiet ta' xogħol hemm Spanja b'0.9%, il-Bulgarija u l-Polonja b'0.8% u r-Rumanija b'0.6%. Sa dan it-tant, statistika oħra relatata mal-impjiegi mill-Eurostat dik dwar il-qatt fost il-ġenerazzjoni żagħżugħa turi li Malta wkoll għandha tielet l-inqas rata ta' żgħażagħ li ma jaħdmux b'10.1% fix-xahar ta' Ottubru li għadda. Kienu biss il-Ġermanja u l-Olanda brati aħjar minn tagħna, brati ta' 6.6% u 9% rispettivament. Hawnhekk ir-rata medja Ewropea kienet ta' 15.2% jew iżjed minn 5% ogħla minn dik f'pajjiżna. L-akbar ammont ta' żgħażagħ mingħajr xogħol jinsabu fir-Rumanija u Spanja b'aktar minn 25% kif ukoll l-Iżvezja u l-Finlandja li jaqbżu l-20%.